Il-President Emeritus Ugo Mifsud Bonnici ddikjara li kieku kien jippreferi jirriżenja milli jiffirma liġi li tmur kontra l-kuxjenza tiegħu u kienet jirreaġixxi mal-Gazzetta llum ftit tal-jiem wara li l-President Mary Louise Colero Preca ddikjarat li se tapprova l-emendi għall-att dwar protezzjoni tal-embrjuni kif proposti mill-Gvern u li fost oħrajn jinkludu wkoll l-friżar tal-embrjuni. Colero Preca ddikjarat li ffirmat dan l-att b'lealtà lejn il-Kostituzzjoni. Fl-istess waqt, madankollu, illi ċarat li din id-deċiżjoni mhijiex kompromess etiku mal-femijiet sodji tagħha u mal-valuri personali dwar il-ħajja umana, il-familja u l-ġid sħiħ tat-tarbija mill-Islam. Min-naħa tiegħu meta mistoqsix kien jagħmel, Ugo Mifsud Bonnici ddikjara li kien jippreferi jirriżenja milli jiffirma liġi li fi kliemu hija inaċċettabbli. Iddikjara wkoll li huwa dejjem mexa mal-kuxjenza tiegħu dwar dak li ħass li huwa tajjeb, tant li kien għamilha ċara qabel ħatra li kikun talab jiffirma għal pina tal-mewt kien jirriżenja. Min-naħa tiegħu il-predeċessur ta' Mary Louise Colero Preca, George Abela, iddikjara li jippreferi ma jikkummentax għax iħoss li ma jkunx prudenti li jagħmel dan. Il-membri tal-oppożizzjoni li nataw free vote il-koll votaw kontra l-emendi mresqa mill-Gvern Baġla u minkejja l-appelli li saru minn diversi qdiet tas-soċjetà ċivili u l-pubbliku in ġenerali.